Miguel, daħlet inna mistoqsija fejn saqsewna kux wertit li jinvestu f'home automated system f'dar tal-kiri. Issa jimma nifhem xejn u naqas id-danusan u għalhekk ġejt għandek biex twiġibna. Sew għandet Maja, mistoqsija tajba ħafna qed naraw li d-domanda tiżjed minħa tal-kiri. Ir-raġuni hija li minn qed ikret isib iktar faċli b'modijiet eżempju bħal m'għandux għalfejn imur fuq il-post biex jiftaħlu l-bib jew jista' jara kemm hemm konsum ta' dawl fid-dar. Allora u jkun jista' jikkontrolla daqsxejn ċertu affarijiet fej il-konsum ta' dawl innaqsuha. Ejja ngħidu li d-dar diġà bnejta. Xorta waħda nista' ninvesti f'din is-sistema wara li għandi kollox lest? Hija s-sistema xorta tkun tista' ssir fil-post, ovvjament ikunu jridu jiġu jaraw ix-xogħlijiet li diġà jkunu saru, ħalli huma jħossuhom komdi li s-sistema żgur ħadkun taħdem kif jixtieq huma. Taf isib ċertu limitazzjonijiet minħa tas-sistema, però dejjem ikun hemm xi modijiet fejn jistgħu jaħdmu. U din is-sistema trid issir mad-dar kollha jew inkella tista' tagħżel partijiet biss mid-dar? U bħala klient jista' jibda parti mid-dar, m'għandux għalfejn jagħmel kollox daqqa, għalhekk ikunu wireless systems imbagħad. Ħalli inti ħossu komdu biżejjed biex jagħmel biċċa mid-dar. Imbagħad iktar il quddiem forsi jinbidlu ċertu affarijiet u jħossu iktar komdu biex jagħmela, tista' ssir mingħajr ebda problema. F'moħħi l-installazzjoni xi ħaġa kbira u komplikata ħafna. Però meta tlek li qed nibża ninvesti f'waħda minnhom inti qed li m'għandix għalxiex. Veru? M'għandekx għalfejn tinkwieta fin-naħa tal-installazzjoni, Maja. Hija waħda faċli, importanti li taħdmuha xi ħadd li huwa professjonali u għandu esperjenza f'dan is-suq u m'għandhom imexxukom fit-triq it-tajba bħala installation. Għax ħafna klijenti jaħsbu li għandek bżonn taqla l-affarijiet kollha li għandek ġod-dar imma mhux minnu. U ma jieħdu ħsieb daw l-affarijiet kollha, ħalli fl-aħħar ituk is-sistema li tkun xtaqt inti. U llum sirna nafu li sistema ta' home automation mhux tajba biex tagħmilha ġod-dar li tgħix fiha, imma anke worth it biex tagħmilha ġod-dar tal-kiri.